Elizabetta ta' Trinità, bint il-kaptan Joseph Katie, u Marie Roland. Twildet fil-kamp militari ta' Avor, Ribbuj, fit 18 ta' Lulju 1880. U ġiet mamda fil-kappella tal-kamp fit 22 ta' Lulju. Semmewa Marie Josephine Elizabeth u kienu jsejħula Sabet. Il-ġenituri tagħha kienu nsara twajba, kattoliċi prattikanti. Oħta, Marie Marguerite, twildet kważi 3 snin warajha, fit 22 ta' frar 1883. Sabet kienet imqarba u nervusa, fil-waqt li Marguerite kienet kwieta u kalma. Meta kellha 6 snin, il-familja Katie marret toqgħod fil-belt ta' Dijon. Sabet tilfet lill-missiera u lin-nannu Roland meta kienet għandha 7 snin. U minn dak il-waqt bdiet taħseb fuq il-ħtieġa ta' ħajja oħra. Kella karattru aktarx violenti, tfur malajr, iżda malajr jaddila. Mhux l-ewwel darba li omma eddita li se talaqa ant is-sorijiet tal-bon pastur fejn kienu jżommu tfajliet bi problemi. Ħabba dawn l-eċċessi tagħha, is-saċerdot li kien qed iħejjija għall-ewwel tqarbina kien jgħid li din it-tifla qatt tispiċċa jew qaddisa jew xitan. Għamlet l-ewwel tqarbina fit-19 ta' April 1891 fil-Knisja Parrokjali ta' San Michel. Kella kważi 11 sena. Kienet użanza dak iż-żmien li t-tfal li jagħmlu l-ewwel tqarbina
imorru l-libsin bil-libsa ta' preċet, iżuru s-sorijiet karmelitani tereżjani, li kienem fil-monasteru ta' Dijon. Għal sabet, din kienet la' importanti. Meta l-Madre Marie de Gesù staqsieta xi sima, sabet qaltilha, Elizabetta. Is-soru anzjana reġgħet saqsieta, taf xi jfisser ismek? Ifisser dar ta' Alla. Sabet baqgħet imbelħa. Indunat li quddiemha kellha triq miftuħa li tista' twassalha għall-Qdusija. F'daqqa waħda intebħet x'inhi l-vokazzjoni tagħha. Alla jgħix fiha. Kemm ħasset li l-Ġesu preżenti ġo fiha dakinhar? Xi ġimgħa wara, il-madre batitilha santa li fuqha kitbitilha. Elizabetta, dar ta' Alla. Dan il-fatt ma nsitu qatt. Minn dakinhar sabet ma baqgħetx tintilef tirrabja, kienet tikdem xoftejha ħalli ma tirrispondix meta jikkritikawha fuq xi ħaġa. U bdiet iżżomm lura biex tagħti ċans lil ħadd ieħor joħroġ l-idea tiegħu. Xarejn wara l-proċett, fit-8 ta' Ġunju 1891, ħadet il-Griżma tal-Isqof. Kienet tgħid, jiena jidhirli li r-ruħ l-iktar ħilsa hija dik li l-iktar tinsa lilha n-nifisha. Dan hu mezz qawwi biex toqtol is-supervja, toqtolha bil-ġuħ. Bħal kull tfajla normali kienet taħseb fil-futur tagħha. Waħlita frasa li tidħol soru imma omma ma ridtx taf b'dan. Għalija, soru mhux futur għal tfajla sabiħa li kienet taf iddoq il-pjanu tajjeb. Ta' 15-il sena ikkonsagrat ħajjita kollha lil-Ġesu biss u għamlet il-vot tal-verġinità privatament għal ħajjita kollha. Ridet titħol fil-Karmelu, imma omma lanqas biss kienet ħallija żżur is-sorijiet. Fl-aħħar, fis-26 ta' Marzu 1899, tagħha l-permess li terġa' tibda żżur il-Karmelu. U li tidħol soru meta talaq 21 sena. Daħlet postulanta fil-Karmelu ta' Dijon fit 2 ta' Awwissu 1901. Thank you.
l-ewwel impressjoni tagħha kienet: kollox hu sabiħ hawn ġew fil-Karmelu? Hawn tħobb u titlob. Din il-ħajja tal-Karmelu tgħix biss fih. Il-ġenna tiegħi ġa sibta fuq din l-art, għax hu li jagħmel il-ġenna jinsab ġewwa fija. Wara 4 xhur postulantat fil-festa tal-Konċizzjoni 1901 saret swor Eliżabetta ta' Trinità. Eliżabetta fehmet minn kmini ħafna li Alla jammar fiha. Dan il-fatt kien il-ġebla tax-xewka li fuqha bniet il-bini kollu. Tgħid: "I din l-għaqda inti ma' mal-mulej li ssawwar il-ħajja tagħna fil-Karmelu?" Hawn hija il-qofol ta' kollox. Hija din l-unjoni miegħu li tagħmel is-solitudni tagħna tant għażiża. Fil-11 ta' Jannar 1903, Swor Eliżabetta għamlet il-professjoni definittiva. Thank you.
l-aħħar xhur ta' ħajjitha kienu ibsin ħafna. Għamlet xhur fejn ma setgħux titrejjaq b'xejn, għax liċ kien ħaġa li kienet titħol fl-istonku kienet tweġġagħha b'mod esaġerat. Lanqas il-mama setgħet tixrob għax l-inqas qatra kienet qabbada nar sħiħ ġo fiha. Bitbissima fuq fomma, darba qalet lill-madre: Naħseb li l-ewwel ħaġa li se nagħmel meta nasal il-ġenna u li nixrob xarba tajba. Flittra li kitbet lill-madre Germain bil-kundizzjoni li din taqra wara mewta, qalet: Madre tiegħi, meta taqra dawn il-kliem, il-ċkejkna tiegħek tifħir ta' sebħ, hekk sejħet lilha n-nifisha. Ma tkunx qed kanta aktar fuq din l-art, iżda tkun mitlufa fih dan l-imħabba. Is-sija is-serja, iżda bintek ġiet tgħidlek dak li qiegħda tħoss, jew biex inkun aktar eżatta, dak li Alla tax tifhem fis-sigħat ta' ġabra u għaqda miegħu. Madre Aziza, qabel ma nitlaq, se nħallilek bħala wirt din il-vokazzjoni li kelli fih dan il-Knisja u li minn issa se naqdiha bla ebda waqfin fil-Knisja tas-Sema. Inkun tifħir ta' sebħ lit-Trinità Qaddisa. Dan hu t-testment tagħha mietet fis-6 ta' Novembru 1906 fis-6 ta' filgħodu. L-aħħar kliem li setgħu jifhmu kienu: Sejra lejn id-dawl, lejn l-imħabba, lejn il-ħajja.